Fil-Jum Dinji tal-Annimali saret it-tieni edizzjoni tal-Animal Honors Awards li servu ta' opportunità biex jiġu ċelebrati l-annimali fil-waqt li jiġu rikonoxxuti dawk in-nies li ta' kuljum jiddedikaw ħajjithom għal ħarsien tal-annimali. Is-serata saret it-tlieta filgħaxija u ġiet organizzata mill-Ministeru u s-Segretarjat Parlamentari għall-Agrikoltura, is-Sajt u d-Drittijiet tal-Annimali b'kollaborazzjoni mal-Uffiċċju tal-Kummissarju għal ħarsien tal-Annimali. Kien hemm b'kollox 454 nominazzjoni fit-12 il-kategorija. Fost ir-rebbieħa ta' din is-sena kien hemm il-kelb Iljo li ġie premjat għall-għajnuna u x-xogħol li jagħmel mal-istudent Andrew Bonnet fl-Iskola San Andrea. Iljo jaħdem vera hard. Jaħdem ħafna magħna skola. Meta naqra quddiemu jħossni iktar konfidenti. Il-Kummissarju għal-ħarsien tal-Annimali Alison Bezzina qalet li dawn il-premji jirrikonoxxu x-xogħol tal-voluntiera u l-annimali u jkomplu jtellaw is-settur tal-ħarsien tal-annimali fuq l-aġenda nazzjonali. Nagħtijaw il-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajt id-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo elenka bosta miżuri li twettqu favur dan il-qasam u saħa li l-Gvern huwa impenjat biex ikompli implementa bosta proposti kruċjali. Is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġġeja Sajd irrimarka li ċerimonji bħal dawn huma turija ta' apprezzament pubbliku mill-Gvern tax-xogħol tant siewi u importanti li jagħmlu diversi nies f'dan is-settur tant għall-qalb il-Maltin u l-Awċin.